Illum fuq il-programm ħanitkellmu fuq electric cars. Hemm ħafna domandi. I mean, jiena mill-ewwel moħħi jgħid huma aħjar minn karozzi li jaħdmu bil-fuel tradizzjonali, imma mhijiex daqs sempliċi. Għax jekk inti saqsi nies li jifhmu fl-industrija tal-inġinieri, tal-magni, tal-batteriji, jibdew jisaqsu ċertu domandi li jiena nibqa' ngħid m'għandix risposta liha. Eżempju, jgħidu r-risorsi li jużaw biex jikkrejaw dawn il-batteriji aħna biżejjed risorsi għalihom waħda tieni. Iva, jgħidu zero emissions, imma karozza mhijiex, fajn, hija nifisha, m'għandix exhaust pipe, mhux qed toħroġ emissions, imma jiena plaggjajta fid-dawl, ċarġjajta mid-dawl li ġej mill-power station li qed juża l-gass. Ġifieri, l-emissions ġest mexxejthom minn mal-bib tiegħi, mexxejthom x'imkien ieħor, huwa aħjar, huwa le, ukoll hydrogen, hemm ħafna nies li jsemmu l-hydrogen, il-hydrogen huwa alternattiva aħjar. Għax il-batteriji m'għandhomx biżejjed saħħa għad-dgħajjes jew għall-ajruplani, hemm ftit samples li jagħmlu dgħajsa li taħdem imma di tkun test u tkun under perfect situations. Ukoll domanda wkoll li taħdim minn moħħi Formula 1 cars li tilgħu speed enormi. Qed jirnexxilhom jagħmlu da kollu b'tank wieħed tal-fuel. Ġifieri m'hemmx refill u tank żgħir. Ġifieri, kif jista' jkun jekk huma għandhom dik it-teknoloġija jiena rid noqgħod fuq xi 50 euro fil-ġimgħa għall-fuel biex il-magra tiegħi kemm ittella xi 60 km per hour? Hemm ħafna domandi. U llum ħansaqshom, ovvjament mhux ħajkollna risposta għal kollox, imma ħajkollna żewġ minnix biex ukoll jistgħu jitkellmu fuq is-suġġett. Ukoll ovvjament aħna nfakru l-fatt li l-gvernijiet ta' madwar id-dinja kollha kemm jistgħu jgħinu n-nies biex imorru elektrik għax hija teknoloġija expensive. Eżempju, jekk inti tixtri karozza elektrik, il-gvern tiksa 12,000, jiġifieri ħallas 12,000 minnha hu. Ukoll issa għadduk meħarġu li karozzi li huma elektriki u anke hybrid huma eżentati mit-taxxi tar-reġistrazzjoni, jiġifieri din ukoll. Ovvja hija tajba. U anki ħajkun hemm iktar charging points minn palissa hemm 340 qalu sas-sena 2024 ħajkun hemm 1200. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li ħanna nixtieq nitkellmu fuqhom. L-inċentivi qegħdin hemm jiena wkoll personali hija tfin-nofs għax jiena għandi mutur electric imma għandi karozza fuel. Ma taħlix imma għax Magda Zajra point 9. Ġifieri jibqgħu magħna wara reklami ħan nibqgħu nitkellmu fuq dan is-suġġett u ovvjament ħanitlu iktar fid-dettall. Dal-waqt fuq gadgets. Aw Malta temmutu 500 persuna fis-sena minħabba l-kwalità tal-arja tagħna. Fatt parti enormi minn dik li għaldi l-kwalità ġejja mit-trasportana. Alright. Ċveri li kikun elbu flotta elektrika aħna, dik il-500, nistgħu għaxtuha minn nofs. Għandi hybrid. Mhux ħażin u ma mhix b'saħħitha, ti franka bija, aħjar minn diesel pereżempju. Jini għad nofstri ħanajdu għek għandi muturu elektrik u għandi karozza petrolju ma taħli xej għax magna vera zaħira. Issa, aħna għanna l-luk u għanna l-kaj li ħanitkellmu fuq id-differenza. Ma ħanibdaw l-luk forsi tiftakruh, kien għamilna feature miegħek fuq l-elektrikaż għamilna ġurnata u vera tallimt ħafna jien dakinhar fuq l-elektrikaż u anki rajna jekk hemm biżejjed postijiet biex tiċċarġja u rajna kif morna. Kaj minħat tiegħu huwa ftit ċettiku, hemm teknoloġija li toġbu ftit iktar elektrik forsi dak huwa l-futur ma ħanitkellmu fuqhom. Mela ħanibda. Mela luk jiena nafek min dak il-features, issa kif insejjer ħanajdu hekk. Jiena il-flok tiegħek qed jgħidli kollox m'hemm bżonn niġri tispjegali, the future is electric. Issa s'issa bl-esperjenzi tiegħek sibt xi problemi, electric, charging points, non-charging points, s'issa kif insejjer? Le tajjeb ħafna snin ilni sena u nofs jiġifieri mill-karozza. Fully electric. Fully electric. Blebda intenzjoni li mmur lura. Daqshekk, jiġifieri fully happy, okay? U pala charging, eżempju, inti għandi garage fejn tiċċarġi qed tuża point tal-gvern, ngħidlu jien qed tuża private point, kif qed taħdem inti? Jien qed niċċarġa d-dar. Id-dar. Garage. Okay. Komdu ħafna ovvjament. Imma mill-li nisma' minn nies li qegħdin fil-komunità li qed jiċċarġjaw fis-triq, is-sitwazzjoni improvi għadda xejn. Tajjeb, eċċa dik hija l-ewwel punt li kont sani naqla jiena li jiena mhux kulħadd għandu garaġġ u għam Malta iktar qed ikollu flattijiet, iktar ħajkollna problema. Ġifieri jiena okej fajn mek għandi garaġġ għandi l-option niċċarġa. Għal dawk in-nies li m'għandhomx garaġġ, I mean u m'għandhomx charging dock station viċin. Hemm xi soluzzjoni oħra li s'issa jew x'inhi s-soluzzjoni nista' nagħtu għaliha? Dik diġà problema naħa minnha tal-elektrik. Affarijiet interessanti li ġraw minn ftit xhur ilu jiġifieri. Il-gvern issa fetaħ li
kumpaniji privati jistgħu jinstallaw iċ-chargers wara jagħmlu l-applikazzjoni fit-toroq. Inti sa tibta kumpanija u tagħmel iċ-charger. Eżatt, eżatt, xi mhux il-gvern biss qed jopera n-netwerk issa issa jista' tidħol kumpanija u inti tmur tiċċarġa għandha. Ovvjament di tiftaħ il-bibien għal iktar iktar. Imma mbagħad ħankun hekk għax jiena hekk ħanipprova ħajkollna daw il-charging stations kullimkien sort of għax biex tikkopja mal-ammont ta' karozzi li hawn mal-ammont ta' nies li m'għandhomx garaġġ. Ma taħsibx li jista' jkun tip ta' ingombru diġà m'għandix bankina, diġà m'għandix fejn imxu ġifieri taħseb di jew eventwalment di tinbidel ukoll. Wux taħseb fuqha? Ara charges ħajġu installati mhux fit-triq biss. Ħafna mit-charges ħajġu installati fil-postijiet tax-xogħol fejn ix-xorta diġà qed jipparkjaw. Fis-supermarkets fejn ix-xorta diġà qed jipparkjaw. Jiġifieri rridu nsibu dawn is-soluzzjonijiet tista' tgħidek imma dik is-sabieħ ta' dik it-teknoloġija li inti m'għandekx għal fejn tbiddel kif inti diġà qed tuża l-karozza fil-verità. Qed tifranka dak il-ħames minuti li kont taħlita il-petrol. Minflok qed tipparkja kif kont tagħmel qabel. Alright. Ma sa kondu biex tabbat il-waj. Issa għwel fejn daħħal il-Kajl. Mela, Kajl, inti l-ewwel net, inti xettiku. Xettiku bdejt nitkellma miegħek qabel. Ħabba l-charging, ħabba l-limitat, x'għajd li ftit il-raġunijiet li inti l-ħossok ftit għadek ma ċċettajtix daqshekk. Ifhem, naħseb l-infrastruttura qed timprovja, imma still naħseb li jekk ħankomplu għal ħafna nies ħajkollhom elektrik hija diffiċli biex inleħqu ma' dik l-infrastruttura, naħseb. Barra minn hekk, meta tħares li l-ambjent li qed ngħidu għax elektriku huwa clean u dal-affarijiet kollha, jien personalment ma naqbilx. Il-dita zero emissions inkellem fuqha, jiġifieri electric car jirreklama bħala zero emissions. Huma nifishom huma zero emissions. Imma hemm iktar warajja, jiġifieri dejt tgħid li ftit fuqha inti, tista' titwol ftit iktar fiha? Fil-fatt bħala karozza hija zero emissions, imma l-emissions jiġu moved. Displaced into another sector basically. Għax inti biex timmanifattura il-batteries. Biex ovvjament tiċċarġjhom. Tittara minn fejn qed jiġi dak l-elettriku li qed tiċċarġa minnu. Jekk qed tiċċarġa minn fuq il-grid li qed jużaw żejt, whatever, still qed tuża mhux renewable energy basically. Punt interessanti għax qed jgħid li bażikament, okej, il-karozza nifisha hija zero emissions, imma dawn l-emissions qed jiġu displaced, ġifi flok irġin fit-toroq fit-trib tkun fejn tkun għaddej bil-karozza bħal jiena bil-petrol bħalissa qed noħroġ l-emissions waqt li qed insuqalek għandi l-exhaust pipe. Ma electric car ma jagħmilx hekk. X'iex taħseb fuqha dan din il-punt għax huwa punt interessanti. Zero emissions fejn tinstaq il-karozza. Dik diġà hija punt importanti ħafna għax jekk ninsew l-ambjent għal sekonda, jekk naraw is-saħħa tal-popolazzjoni. Hawn Malta imutu 500 persuna fis-sena minħabba l-kwalità tal-arja tagħna. Fatt parti enormi minn dik li għal din kwalità ġejja mit-trasportan. Alright. Ċifieri li kien qelbu flotta elektrika aħna, dik il-500 nistgħu għax tuha min-nofs. Ċifieri inti eżatt qed tgħid li ovvjament issa fatt int insejna l-globali, l-ambjent globalment, għalina bħala n-nies li ngħixu ġodha l-pajjiż u qed nimxu fit-tlistess toroq fejhom il-karozzi. Ċifieri ovvjament inti dik vantaġġ. Imma l-fatt li still qed joħroġ x'imkien ieħor. Taħsibx li sort of qed jitfgħu taħt it-tapit dak it-tim meta waħd il-problema titfgħu taħt it-tapit. Ara, le. L-ewwel nett għandek l-opportunità li l-karozza tħaddimha bir-renewable energies. Eżatt, issa. Solar, bil-wind, li t-trend jurina dejjem qed jiżdiedu. Sowa, għal Malta jekk tara bħala percentaġġ għadna lura, sa fejna fejn xi 10% biss. Li għandna solars renewables. L-Ingilter, per esempio, għadin 50%. Aħna għandna bżon naħlu iktar f'dik is-settur. Apparti minn hekk, mela hawn Malta aħna għandna power station tal-gass. Eżatt. Il-main source of energy tagħna. Interessanti ħareġ dis-sena kien hemm enġinier fil-komunità tagħna li għal x'inhu ma l-emissjonijiet ta' karozza bħal tiegħi elettrika li kieku ddawl 100% ġej mill-power station ta'. Ok, da' studju interessanti, ġifieri da ma jużax alternative energy jiċċarġa totalment mill-power station. Eżatt, tagħna, dik importanti għax din jekk taħdem fuq pajjiżi oħra ovvjament ir-riżultat huwa differenti. Differenti skont il-power source, skont il-grid. Speċjalment jekk huma pajjiżi li għadhom jaħrqu l-faħam. Eżatt. Hemmhekk is-sitwazzjoni hija ħażina. Bil-power station tal-gass tagħna, karozza elettrika l-emissjonijiet tagħha kontra karozza petrol tal-ikwali huma bin-nofs.
Alright. Ġifieri jekk inti qed tgħidu biex niftehmu naqbad karozzat li jiena għandi u nagħmel sena bih. Imbagħad minflok nuża karozza elettrika u niċċarġa mill-grid mhux mill-pannelli. Diġà jiena naqqas il-footprint tiegħi ta' emissjoni. Iżda di għaliex għax il-power station jaħdem mod iktar effiċenti. Għamin x'inhi ir-raġuni? Effiċenza tal-power station, ġifieri il-karozza tradizzjonali hija ineffiċenti ħafna. Komparat. Nies ma jirrealizzaw x'hekk mur tagħti 10 euros petrol. Insa t-taxxi, għan ninjuraw t-taxxi. Mit 10 euros petrol, taf kemm jintużaw biex inti jimmexxu fil-qudiem? 2 euros 50. Il-bqija kollet jinħlu. Ġifieri, eżatt, mela di qed tgħidli ovvjament l-ammont ta' enerġija li qed tieħu mill-fuel li qed tikkrea dik l-esplużjoni, ġol l-pistinet tieħu percentage żgħir. Żgħir ħafna. Issa jien nixtieq qabel ma nkomplu fuq din mur għal suġġett ieħor li huwa limita ħanajdu hekk relatat li Kyle kibda jgħidli fuqha. Il-karozzi tal-ħanmur tal-lum u anki tal-antika ngħid, jiġifieri ngħid petrol, diesel u anki qabel ma bdew jidaħlu dawn l-elektroniks kollha. Hemm xi ħaġa li għandha x'għandha mar-right of repair, infatti Kyle jgħidilna ftit fuqha. Nifhem, fil-bażikament karozzi normali li huma internal combustion engine għandek everyone has right of repair on them. Meta ngħidu right of repair, jiġifieri kulħadd jista' jsewwihom. Jiena li jiena nista' naqbad niftaħ il-magna u sewwejta kif ridt. Nista' noħod għand mekkanik, imma m'għandix bil-fors noħod għand id-dealer. Alright. Nista' noħod għand id-dealer imma l-għażla tiegħek. L-għażla tiegħek. Eżatt. Meta qed nitkellmu fuq electric car, peress li għandek intellectual property involuta, hemmhekk m'għandikx ir-right of repair. Jekk inti marritlek xi ħaġa fil-karozza tittuħodha għand id-dealer, l-authorized dealer anzi, u jirranġaħilek hu. Sa di fuq di l-punt interessant biex nisifmu, għax aħna meta nisimgħu batterija naħsbu batterija ta' toll. Il-batterija ta' karozzi ħafna minnhom kif qal Kyle huma totalment sigjati għax huwa l-obġettiv ta' teknoloġija tagħhom ovvjament biex jipproteġu. Issa ġifieri di, ġifieri jiena ma nistax naqbad ovvjament nipprova nirranġa. Ovvjament. Inti peress li ovvjament kollox huwa encased u għandek ċertu intellectual property, il-kumpanija ma jridux li jiġi ċibku u jaqbad u jsewwi fihom u jkun jaf x'inhu l-intellectual property tagħhom. So ovvjament ittieħodhom għand l-authorized dealer. Awtomatikament on the long run, diġi tħares li għal tul ta' żmien, qed toħroq iktar emissions in inverted commas bir-raw materials li jridu jintużaw, ovvjament flus inqas fil-bwitt tan-nies, għax ovvjament qabel għandek l-ekonomija hija tikber iktar għax għandek il-mekkanik, għandek il-panel beater, għandek da, kulħadd qed jagħmel xogħlu u qed jaqla l-flus. Hekk biex forsi toħodha għand id-dealer ħadd iktar, allura id-dealer biss qed jaqla l-flus awtomatikament. Mela hija ftit hemm, ma di interessanti, mela x'taħseb fuq għadi għamin inti li qiegħed żgur ħajkollok tirraġ xi darba tmorra xi se. Alright, is-servis huwa ħafna inqas dik naf. Imma kif taħdem is-sistema mill-esperjenza tiegħek? Ara jien naħseb m'inhiex ċert fuq di tar-right of. Le ma interessanti nina. Imma third party dealers, mux dealers, third party repairers, l-lum mux l-agent, għaw Malta diġan għal jgħat jgħamlu bis fuq l-elektrik. Kif hemm barra minn Malta? Iġifri, hemm nies li jgħat jispeċalizzaw fl-elektrik cars. Iva, iva. U ħnaħseb ħafna minn nies qed immorru għand il-dealers għax il-batterija għandha 8 snin garanzija. Sa dik nitkellmu fuq. Ġeneralment, inti jekk għadha bil-garanzija ħadħolha għand il-dealer. L-agent. Imma l-nies li qed jaħdmu fuqhom, speċjalment is-second hand li ġew mill-Ġapan, etc. Da mhux qed imorru għand l-aġent, qed imorru għand it-third party dealer. Għax jew jkun u hemm jiġifieri hemm is-servizz qed jingħata ġifieri. Jingħata ovvjament irid set ta' skills ġodda. Differenti, totalment differenti. Li n-nies iridu jiġu trejnjati għalih. Eżatt, dik bħal kull industrija. Mela aħna wkoll għamilna Vox Pop. Għamilna Vox Pop u nixtieq nara n-nies x'jaħsbu. X'jaħsbu f'bej elektrik u petrol. U għandna ħafna ponti għadhom interessanti ħafna li nixtieq intella' wkoll li għalli kajf fuqhom fuq il-petrol. Imma ħa naraw dan il-Vox Pop. Mallum ġejna nsaqsu n-nies mostly mechanics x'jaħsbu fuq l-electric cars jekk jogħġbuhom jew hekk ukoll jekk kellhom jixtruha. Tlaqna. Inti taqbel jew jogħġbuk l-electric cars? Jogħġbuni. Imma ma nixtrix. Ma tixtrix? X'inhi titrabel naraw? Tittarox minn isewwihom? Bħalissa taħseb li m'hawnx biżejjed. Ma naħsibx. Ebni xi ħadd ispiċċa l-batterija. Il-batterija tisbaq sa korza kważi. Wali dawn l-oħrajn tebqa' tirranġaw fihom ma ġej tajbin għall ambjent vera. Kieku kellek tixtri wieħed tixtrih? Le. U għala.
اش اكثر يعملوا مشن من الكاروتسي تاع بالبطاريه بالافاريت باش تخدمهم من كاروتسه نورمالي. ايه طيب كيو كلك تشري وحده تشري نشتمو مش هسه هذا مالي وس اي با يوزبوني نحسب هذا ناكميني مهابا باتريز التكنولوجيا تاع الباتريز ما بحال خسارات نحسب بها هذول بالباتريز ما بروبليما نحسب هنشري ده تفرانك ازغور دايما الفيول من نان فيها صبيها الالكتريك كار بيرو هذا مش شعر اش نمن لي 5-8 سنين اهرا متى يبداو يمروا الباتريس وبش يبداو يريتشيكلاو اس فار از وين اوصل لهم الماتيريال اللي يمجو الباتريس هذا ما صبوش الموت كيف يريتشيكلاوهم سو ما نستاش نماجنا الدنيا يمداو الباتريس كلها لستي يريتشيكلا بش يريتشيكلاوهم بس بيشيد كنا مزمين تو بي اونست اللي كنت اتني كونسيدر نشتري الكتريك كار بيرو اللوم رجع دار للخسيب عشان اذا تسمى حفنا الهيدروجين ات نستنى لي يصيروا سفلوبي جده فوق الهيدروجين ونحسب لما يكمل تاع نقبل ولا ده من يد ده من يد هذا ايوه انا الشيء افهمني عشان هذا بدا ده من عند دون هذا الزغور تشوف الفورت و لك يجي نابورتونا تاعي او نجيب شي شيء الكتريك كار شيء صح نحسب لي ده طيب ايوه الله ريانا دي فوق مون قال الامبيانت و نحسب مانو في شنو فهمني عندما نحسب لي ميكانيكس هذا التوتي هذا سوا سوا فوق هذا مون قال غراشي تو لوم صارت بروبليم عندي هيبريد مش خزين او ما مش بصحتا تي فرانكا بيا غير من ديزل بار اكزامبيو على مالطا ما يدي اونشتا نشي برا ما دمت لي كل غراش نحسب يوم ابزوني وزيال اه سيتواسيون تاع الدنيا دنيا هذا ويس الي اي انكوايرد دي فيري ا يير اغو ما على البريتش اللي كانوا يكونوا لفورد تنايتك اها في الفات كنا حط الانستاتيفا وعندي واحدة منهم عندي دان الفن نوضح رجولاري عشول شبتو طيب خفنا اها وما سبشي بروبليمي يو شهاجة اللي زيستا طيب لي وبقفتيت جفيري من فايت الشارجة جفيري ديك نقرا تشارجينج بوينت جفيري ما يلا نتشارجة من الدار ستس جفيري ونسيبو طيب تيني 230 كيلومتر جفيري على مالطا نروم طيب طيبين حفنا فلسة نعمل كورس هو في البدو كون شتكو حفنا ما كيف تبدا تريلزا كيف يهدمو كيف ما يهدموش دمنت للانرجية تقالي يوم تجي من بوست طيب من بوست نظيف يعملو حفنا سنس فلسة برتيتو ما نقا وما لي وما لست لي نوزا كارت سال كل يوم الكتك مش هنتضايق اس شي انسي سولتامنت ما عندك شيء انتي لا بدلتا زيت لا ما عندك شيء جفيري لا ما تندخلش جفيري داك الافاريت المينتنس تال داك ما عندك شيء نو ما تانشو ما دايق علي المالتي فيم اش كما هو من عندو غراج بشي تشارج الكاروتسا كيف نيشين ما نشي زقورو فيها نتشارج خدي لا يقبل جاي انت تقبل ما الالكتريك كارز Mela kif rajna ħafna nistgħu ġobhom din il-ħaġa tal-electric cars, kien hemm obviously min mhux bidux, imma l-iktar issue li għandhom in-nies hija l-prezz fuq daw il-karozzi e minnkom x'tasbu fuqha din il-ħaġa. Mela aħna nkomplu d-diskussjoni, well, qed nitalmu ħafna flimkien fuq dan is-suġġett. Issa kajr qabel bdejna nitkellmu wkoll fuq il-batterija nifisha. Ovvjament di trid tiġi minn x'imkien, di trid tiġi manufatturata u kif nafu anke mill-batterijs tat-tojs ma sax nabdu narmuhom. Kull tip ta' batteri mħabba ċir. Ċifieri inti għajdil naftit fuq il-batterija innifisax, għajmin x'riċerka għamilt. Le, bażikament ovvjament biex isiru il-batteriji li għandna llum il-ġurnata li ovvjament għandna ammont sostanzjali ta' affarijiet jaħdmu bil-litium ion batteries. Trid test tratta mining ta' ammont sostanzjali ta' raw materials bħalmhuma litium, cobalt, skont ovvjament u dal-affarijiet kollha skont il-batterija eżatt. Issa sfortunatament jekk ħammorru għal kulħadd ħajaqleb għall-elektrik, sostenibilment ma tagħmilx sens li m'hawnx biżejjed raw materials fid-dinja kollha biex to cater for that demand. Issa di interessanti ħafna, min aħna diġà qed naslu f'punt fejn naħseb li anki l-petrol u diesel eventwalment il-resorsi. Imma di ġifri jekk aħna għada overnight, kulħadd imur jixtri electric car, skont ir-riċerka ovvjament m'hemmx biżejjed materjali fid-dinja biex ikar. X'taħseb fuq? Din ma naqbilx magħha mill-li sibtina hemm biżejjed materjali. Il-problema qiegħda l-availability ta' dak il-materjal. L-iktar punt prinċipju huwa l-lithium.
il-batteries fihom il-kobolt, fihom l-ajn, materjali li l-umanità ilna nimmajnjahom. Huwa supply kbir tagħhom. Il-lithium huwa materjal li mill-nix nimmajnjaw, ma kellu lebda użu tista' tgħid qabel ħlief għall-batteriji lithium ion. Eżatt, anki tat-toys, għaxraw ikunu lithium ion ukoll ġiri mu bajżu hekk jiġifieri. Allura għalkemm il-materjal jeżisti u ħafna minnu, mines li kapaċi jimmajnjaw bħalissa ma tantxew. Ultra minn hekk il-proċess biex jimmajnjaw bħalissa jdum ħafna. Iħalluh jevapora litteralment mill-likwidu. Ora, issek tagħmel il-melħ fil-baħar dak. Eżatt, eżatt, simil il-proċess. Allura b'din id-domanda li f'daqqa waħda kibret. Qed il-proċess li jeżistu. Id-dum wisq biex tissupplixxi u għalhekk bħalissa rajna anke l-prezzi tal-batteries reġgħu. Supply and demand. Eżatt, u taħseb li l-batterija nifisa hija avvanzata biżejjed għal industri l-oħrajn, għax ukoll aħna tkellimna fuq industri oħrajn, I mean forsi kajt sajdilna mhux fil-karozzi biss, għax aħna nuża anki traħijiet, dajes, ajruplani, x'taħseb fuq dik? When it comes to electric, f'daw l-affarijiet, sfortunatament huwa naqra ma nistax tgħidu impossibbli, imma improbabbli. Il-problema hija il-power that you need to generate l-output tal-batteries ma tlaħħaqx ma pereżempju truck. Ġifieri fuq dawn l-industri, meta nitkellmu fuq il-karozzi normali, eħe, huwa possibbli. Wasalna. Imma fejn jitlu trakkijiet. U dal-kobor m'hemmx biżejjed saħħa femma mbagħad hemm fejn jidħlu affarijiet oħra li qilna nużaw li jistgħu nibdew nużawhom għall-karozzi bħalma huwa l-hydrogen pereżempju. Mela, eżatt, li hydrogen nixtieq nitkellem ftit iktar fuq imma fl-aħħar. Fuq di eżempju, I mean li huwa punt interessanti li eżempju d-industrija tal-baħar ma sa wkoll li ċekkjajt jiena. Il-baħar dajsa għandha ħafna friction u l-battery technology li għandna sissa m'għandix biżej, I mean hemm xi tests li għamlu xi dajsa jew waħda, ma m'għandix biżejjed saħħa biex ittik il-long haul bħal dawn il-long wheel drive law trakkijiet li aħna m'għandix ikollna molta overland meta jmur minn Italja sa fuq qed jistgħu, you know. Di x'fidi qed jagħmlu xi ħaġa biex isolvu din il-ħanajdu hekk sitwazzjoni? Ara jiena fin-Norveġja rkibt vapur ikbar mill-Golden Channel. 100% electric. U mexa ġifiri. Bla problemi ta' xi. Imma fis-sens bħala charging time u affarijiet hekk, ovvjament ma tkun tippara klient kolt fuq, ġifieri bħala charging time u hekk taf jekk di tiġi worth it biex huma jħallu dajsa għal dak il-ħin kollu eżempju mwiefa għax inti trid tara wkoll l-operatur, min huwa dak il-ħin li dajsa mhux qed tagħmel xejn qed jitlef il-flus. Ġifieri din taħseb li wasalna punt fejn electric hija biżejjed fast charge biżejjed u anki b'saħħitha biżejjed jew I mean what you li sissa rajna fl-electric batteries. Iva ta' electric cars. Fil-karozzi aħna dejjem naraw dak li jgħidu l-lazy charging. Lazy charging idum ħafna. Il-karozzi diġa għandhom DC fast charging fejn karozza tista' tiċċarġa f'nofsija fi kwarta. Skont is-saħħa li ġejja fid-DC dajsa kif tasal fil-port u dajsa tagħmel ammont ta' ħin signifikanti fil-port sakemm ittellgħu tniżel merkanzija. Abdullah żewġ cables da' sekk kien tiċċarġa kienet. Ajruplani diġa hawn full electric mhumiex il-passenger planes il-kbar imma żgħar is-Cessna u daw diġà jeżistu. Il-bieraħ rajt il-mining trucks il-kbar. Dak il-barnet li kollu. Il-raġel jidħol fir-rim tiegħu. Eżatt, fit-tarrim ta' tajer. Full electric, diġà. Issa, imma huma sustainable għax inti immaġina l-ammont ta' batteriji li dan it-tip ta' trakkijiet ikollu. U mbagħad di domanda li forsi ħansaqsi anki Kyle forsi jesemmija li x'jiġri wara. Dinja forsi semmilna il-biża ta' wara xiex. Mela l-batteriji jkunu użati, spiċċaw il-ħajja tagħhom. Imbagħad x'jiġri minn dawn il-batteriji? Naqleb il-mistoqsija? Mela, tista'. X'jiġri wara l-petru? Le. Wara li ħraqtu. Il-petrol ħajmur ġolari ovvjament u ħajsir. Tista' terġa' tużah? Le, ma tistax. Interessanti di, eżatt. Il-materjali tal-batterija wara 15-il sena easy, ċifri bħalissa dok ifħarex wet mis-CEOs tal-kumpani li bdew l-ewwel fil-electric. Alright. Għall-aħna wara 12-il sena nbijaw il-karozza, l-ammont sostanzjali over 95% tal-batteriji għadhom ġol karozzi. Għax ovvjament għamlu garanzija. Għax ovvjament għamlu garanzija. Għax ovvjament għamlu garanzija.
Daw wara 12-il sena jixtiequ jirriċiklawhom għax batterija tista' tirriċikla. Ma jistax jirriċiklawhom għax il-batterija għadhom tajbin. All right, jiġifieri qed tagħti iktar minn ippjanaw ħanajdu. Ħafna iktar. Mela, tajb, mela aħna tkellimna fuq suġġetti varji li kollha huma interessanti u kollha għandhom il-punti tagħhom. Ma sabha l-aħħar wieħed li nixtieq nitkellem fuqu li Kyle għal li fuqha, ma wara ħadd saħmor riklami. TikTok videos u mbagħad nitkellmu fuqha. Dal-waqt fuq gadgets. A Formula One car hija l-iktar karozza effiċjenti fid-dinja. Bażikament l-emissions tiegħu huwa l-ma. Għax inti għandek il-hydrogen, ġo l-magna qed jitħallat mal-ossiġnu, jingħaqdu flimkien u l-emissions huma totalment ilma. Kif qed naraw is-suġġett huwa interessanti u hemm ħafna domandi li anke jintkom hemm barra forsi għandkom xi risposta. Infatti jekk għandkom xi risposta jew tixtiequ titkellmu iktar, tinsawx aħna mhux qegħdin fuq il-television biss. Għandna social media platforms, għandna Facebook, għandna Instagram, għandna kif ukoll TikTok, jiġifieri hemmhekk tistgħu tikkomunikaw magħna u anke gadgetsmolta.com ħassibu iktar affarijiet. Jiġifieri hemmhekk għajdulna jekk tixtiequ tiġu forsi għandkom xi punti li aħna ma semminihomx. Issa ħammorru għal Top 5 TikTok videos of the week u mbagħad inkomplu bid-diskussjon. Tonet naħseb. Allora missierek jieġi Mr. Kretin. Alla dikommok tiġi Mrs. Kretin, na? Ma tanġ titħakku tisimak dejte Glidis. O, għaj, ma dawax ma naqbaċċo najtilom bisimom jien. Xizomok u missierek, ha? Le, Glidis, le. Għaxom u missieri u manis. Kif taqbattejt? Formali. Formandom? Seri, Glidis. Seri. Kollox bil-pinna u l-klamar. Muxek, u tridni nikkalma! Kif nista nikkalma toqtejn li dan diskors dawn? Nikkalma. Sa kemm li. Għanna l-aħħar biċċa tal-programm li l-iktar waħda jinkont looking forward to, għax anki jiena personalment għandi domandi fuq di, u inti peress li l-industrija tal-batterija ta' fa' inside out interessanti, u kajla għamel riċerka li jurini u jibqajtu kol bid-domandi ma ta' rajta. Saqt intella da' s-sujġet li jiena għamil ta' riċerka personalment fuq u għax għandi l-mara tijaj fissata fil-Formula 1 u għallura li Formula 1 ma narax. Kien hemm ħarġu artiklu li a Formula 1 car hija l-iktar tal-karozza effiċjenti fid-dinja. Għaliex? Għax peress li huma ma jistgħux jimlew il-fuel waqt tiġrija fejn qabel setgħu ma fuq safety reasons neħħuha għavilhom, ovvjament nefqu miljuni ta' miljuni għax hija industrija fiha ħafna biex iġibu magna taħdem bil-fuel li l-effiċjenza tagħha tik dak l-speed, tik dak l-outcome li qed naraw bil ammont ta' fuel li hemm ġo tankwiet. Issa jiena di tagħmel di domanda li ngħid jiġifieri it-teknoloġija biex aħna nużaw inqas fuel u nkunu eżempju forsi iktar effiċjenti minn fuel diesel batteries teżisti. Għaliex mhux qed nużawha fid-dinja? Sa di domanda nistaqsilkom it-tnejn għax jiena tħallini hekk tajt imma why? X'taħseb fuqha?
Jien ma nsegwux formula. Imma, għandi mistoqsija. Il-magna kulna tajb illu. Wara kull tarbija. Dik hija punt interessanti. Eżatt, eżatt. Tifini magna li għandha servi 15-20 sena wut. Issa jista' jkun jiġifieri r-raġel kif qed tgħid inti jiġifieri okej irnexxielhom inaqsu l-ammont ta' fuel, imma forsi mbagħad il-ħajja tal-magna qed jissagrifiċċju l-ħajja tal-magna. Ġifieri dik jista' jkun ukoll m'għandix risposta s'saħseb inti. Mbagħad mhux ħatqabbel ir-revolutions li tagħmel karozza tal-Formula 1 ma' revolutions li tagħmel karozza normali. Punt interessanti. Jiena nemmen li Formula 1 kar hija waħda mill-iktar effiċjenti. Hija l-iktar effiċjenti mhux waħda, l-iktar effiċjenti. Għax għandek amalgamazzjoni ta' electric u petrol li jiġi hybrid. Ovvjament it's quite similar to the hybrids li għandna lum il-ġurnata. Imma l-opponents differenti ħafna. Għax inti għandek xeba parts u components li ovvjament jisu ħafna flus. Dik oħra, man biex tixxi karozza dak it-tip u tagħmilha for the mass market. Min jaf kemm ħatiswa. Imma mbagħad ngħid okej, mela okej, il-prodott normalment jorħos meta eżempju jiġi mass produced. Ġifieri għal issa qed jagħmluhom huma għalihom. Imma jekk they share this information, hemm mod li aħna nużaw xi ħaġa li teżisti imma naddattawha għad-dinja fejn sibu balance fejn hemm bżonn tagħmel daqshekk tħaffir biex tieħu il-prodott biex tikkreja l-battery. Ma tużax daqshekk fuel għax immaġna jitt m'għandek bżonn dak l-speeds fuq it-triq, ġifieri ħaj ma nafx moħħ kien ngħid ħanuż għajnas. Ġifieri din hija domanda li jiena nsaqsi li kientkom hemm barra. Jeżistitek jeżisti teknoloġija li tista tifrankana dan il-dibattitu kollu, imma forsi ma ħarġix fissu dik id-domanda tiegħi. Innaqsa f'mit sena kieku żibni dik is-soluzzjoni. F'mit sena minn ovvjament minn meta ovvjament jiena naħdem karozzi. Mela ħajdilna ftit. Alternative energy aparti minn aħna semmejna l-fuel li nużaw, aħna semmejna l-battery, imma hemm xi ħaġa li tidher ħafna iktar promising minn tnejn li huma flimkien. Eżatt, dik hija t-teknoloġija tal-hydrogen. Issa hydrogen huwa maqsum hemm żewġ tipi ta' fuel ta' hydrogen, hemm il-hydrogen fuel cell li hija simili ħafna tal-electric, jiġifieri charging u dal-affarijiet kollha, u hemm l-internal combustion engines li jaħdmu bil-hydrogen. Ġifieri interessanti. Ġifieri internal combustion engines, ġifieri qed nużaw it-teknoloġija li diġà nużaw kind of fejn għandek esplużjoni li qed tikkrea l-movement. Imma minflok qed nużaw fuel li jinġest qed tuża source li ma jinġest. Ġifieri bażikament l-emissions tiegħu huwa l-ma. Għax inti għandek il-hydrogen, ġol l-magna qed jitħallat ma l-ossiġnu, jinaqdu flimkien u l-emissions huma totalment ilma. Hemmhekk jiena fejn qed tonri fejn qed nara xi ħaġa teknoloġija li ilha nużaw għal żmien il-combustion, imma minflok sistema li ma m'għandix tip ta' emissions. X'tista' tgħidilna fuq din it-teknoloġija? Kif semmejt fil-hydrogen hemm kif semmejt tajjeb żewġ tipi ta' teknoloġija hemm il-combustion. Fej qed tuża internal combustion engine normali u minflok il-fuel qed tuża l-hydrogen. Il-problema ta' dik hija li parti mill-emissjoniet li joħorġu mhuwiex biss ilma, imma joħroġ dak jgħidu l-NOx, l-istess NOx li joħroġ mid-diesel u hija waħda mir-raġunijiet għalfejn l-Ewropa daħlet dak li jgħidhom il-low emission zones biex aħna naqsu l-combustion tad-diesel għax id-diesel kien qed jitfa u għadu jitfa in-NOx fl-arja. Issa, okej. Xi ħaġa li jikkawża l-cancer. Alright. Sowa. Mbagħad għandna l-hydrogen fuel cell, hemmhekk hemm iktar interess, għax hemmhekk vera wara li taddija mill-proċess l-emissjonijiet huma biss ilma. Ilma. Ġifieri ovvjament il-hydrogen cell ma taħdimx bħall-combustion engine normali, ġifieri għandha sistema tagħha, ġifieri x'għandha differenti eżatt. Il-hydrogen fuel cell iva vera l-emissjonijiet tagħha huma biss ilma. Ġifieri hemmhekk tajjeb, ġejna tajjeb. Il-problema rridu nsaqsu mistoqsija oħra aħna, il-hydrogen minn fejn ġie? Għax il-hydrogen ma sibux. Imma huwa resors li ma sibux bħala hydrogen, trid tikkrejah minn xi ħaġa oħra. Okej. U minn xi qed nikkrejaw illum il-hydrogen. Il-hydrogen illum kważi 100% tiegħu qed jiġi minn natural gas, l-istess gas li qed naħarqu fil-power station għal Malta. U illum il-hydrogen li qed nipproduċu b'dan il-mod huwa responsabbli għal 2% of all global emissions. L-istess kemm l-ajruplani kollha fis-sema jarmu pollutjoni. Ġifieri il-produzzjoni tal-hydrogen. Qedna inti qed biex nikkrejaw il-hydrogen qed nikkrejaw iktar pollution biex nikkrejaw. Imma mbagħad hemm dik is-sistema li aħna konna għamilni f'gadgets darba minna esperiment żgħir biex tikkrejaw il-hydrogen in a clean way, bit-tip ta' electrolysis way. Dik hija possible direction. Eżatt, ġieti tista' tuża kif qed tgħid so id-dawl. Eżatt.
dak inta u iva jistaj kun rinnovabli, panelli. Panelli, whatever. U għettu zaddaw fuq l-ilma biex minnu toħroġ il-hydrogen. Eżatt. Li in essence iva tagħmel ħafna sens. X'in il-problema? Dak il-proċess li kontu għamiltu fuq episodju fil-passat. Hemm ħafna losses fih. Yes, infatti l-batterija, I mean aħna naħseb dak iż-żmien s'issa teknoloġija avvanzata. Ma tantx avvanzata. I see, ġifri għada f'għada. Dik it-teknoloġija qiegħda 30 sena u fi 30 sena ma tantx rajna żviluppi. It doesn't look that way. Iġri qed naraw li anki l-hydrogen alla volja jiena eċitajt ruħi meta bdejt nisma' fuq, hemm ġifieri hemm xi żvantaġġi tagħha. Issa inti mela Kajl semmejna ħafna punti biex nitkellmu, semmejna hydrogen, semmejna wkoll il-batteriju minn fejn jiġu, semmejna wkoll l-eco zero emission jew le. Bħala battery user, battery car user, taħseb li eventwalment ħaniġu għal punt fejn ħana qilbu għal xi ħaġa oħra għaliex nsaqsik di. Ħafna kumpaniji sfortatament ngħixu fid-dinja fejn kumpaniji qed tagħmel il-flus. Ġifieri anke tant tħares lejn id-dinja ta' smartphones jista' jkun li kumpanija ABC għandhom it-teknoloġija għal sen tliet snin oħra m'hux ħajħorġu dik, ħajħorġu bil-mod tas-sew għalija. Hemm ukoll ħafna domandi nisimha di oħra, di mela morna għal diesel, mbagħad tal-petrol okej flimkien issa morna għall-battery. Hemm nies jgħidu li ħanaġa mmorru lura għall-fliwuli u hemm nies qed jgħidu li di mhux imbagħad marġa' nqilbu għall-hydrogen jew għal xi ħar. Taħseb li it is a case of that? F'dal punt jiena mir-riċerka tiegħi ma naħsibx, naħseb li l-battery electric verament huwa the future. Kif semmejna fuq il-hydrogen hemm ħafna negattiv, il-hydrogen qed jiġi ppuxxjat min-nies li jbigħu in-natural gas, dik ir-realtà. Għax ħadha jżid is-sales tagħhom. U ma ninsowx li dil-bidla kreat kompetizzjoni interessanti ħafna fid-dinja, ġi fej il-manufatturi Ewropej raqdu xi ftit, il-manufatturi Ċiniżi u anki ġodda fejn jitlu l-karozzi taw spinta kbira. U qed naraw ħafna competition ġejja miċ-Ċajna fl-industrija tal-karozzi xi ma kontx naħsibha qabel. Li naħseb li l-Ewropej u li ċerti ditt ħadd tikkrealhom problema kbira. Mela jiena nista' ngħid, ara jiena kont jien għadni, I mean kif qatt. Ma mhux nixxi karozza għadni nofs u nofs, jiġri għandi electric u għandi fuel. Kyle, inti tellajt punti ħafna interessanti, jiena personalment ftit fwetħuli ħafna domandi. Issa wara li ovvjament fejn wasalna fejn wasalna nafu kemm nafu, x'taħseb? Taħseb li still hija ċettiku jew taħseb forsi iva, forsi hemm ċans li inti tħares lejha ftit iktar it-teknoloġija tal-battery powered. Ħaraw hekk. Personalment nara kif tirrispondi. Ġib black flop fil-każu. Ġib black flop. Personalment nemmen li kollox fih it-tajjeb u l-ħażin tiegħu. 100%. Meta nqis kollox still naħseb li electric mhuwiex il-futur. Still naħseb li hydrogen huwa l-futur. Naf li għandu dawk il-kons. Imma ovvjament biżvilupp. U dik hija l-iżvilupp li għaddej bħalissa da hydrogen ovvjament ilu jintuża żmien when it comes to propulsion. Ħabba space travel u dal-affarijiet kollha. Imma when it comes to the normal car, it's quite relatively new. So għandhom ħafna x'nistgħu navvanzaw. Jiena personalment nista' ngħid milli smajt minnkom u anki ovvjament ir-riċerka li għamiltin, jiena l-unika domanda li nħossa ftit għadha unanswered għal volja inti ovvjament għadilna risposta di jekk id-dinja għandha biżejjed resorsi biex nipproduċu daw l-ammont ta' batteries. Għax jiena għalissa meta nħares lej dajsa li tikkreja friction, sa di opinjoni tiegħi, li tikkreja friction mal-baħar, l-ammont ta' batteries u l-ammont ta' risorsi li tiġbor mill-ġoddinja biex jikkrehom, nara ftit, hekk ngħid imma allura mhux sejri lura qed narġgħu noħdu mid-dinja dik id-domanda tiegħi bi kien nixtieq tajlik iku tajjeb. Nixtieq li ma nużawx risorsa mid-dinja biex ikollna tip ta' propulsion. Dik hija kieku għalija l-ultimate solution. Ġifieri dik hija ftit forsi jiena li I question it. U ukoll dejjem nibża dik il-ħaġa li ġieli d-dinja taħtek kif fattint. In-nies
it's a business. Ġifieri in-nies li ħajpushjaw il-hydrogen, ħajpushjaw il-hydrogen biex jibgħu iktar minnu. In-nies ħajpushjaw il-battery operated, ħajpushjaw il-battery operated biex għandha. Ġifieri it sfortament dejjem irid inħarsu lej, okej, naf li suppost qed naħdmu direzzjoni clean. Imma mbagħad ma rridu ninsowx li hemm nies li huma big businessmen li kwaffar mill-aħħar kważi kważi jiddeċidu s-suba. Jina vera ħadd kosta suġġett ovvjament tal-int isper tal-intkom ikoll u jekk hemm xi ħadd hemm barra li għandu iktar domandi jew għandu iktar informazzjoni fuq hydrogen, fuq alternative energy, fuq batteries, jew fuq il-petrol li forsi hemm nies hemm barra jgħidu ħa nerġa' naqgħu fuq il-petrol. Ġifieri għajdulna batulna tistgħu tiġu għaw u tistgħu titkellmu magħna. Ġina aħna qed nitkellmu flimkien. Wasalna fl-aħħar tal-programm, grazzi lilkom talli segwejtu l-programm kif ukoll l-sponsors prinċipali tal-programm li huma Go, Meta u Esplora. U aħna nagħlqu frażi dejjem, issa ħana ħnaqsmuha bejniethom, ngħidkom jien ħanajt Gadgets u intkom tkompluha. Gadgets be more.